Numri ta' miżuri dwar l-edukazzjoni ġew mħabbra mill-Ministru Owen Bonnici fl-ambitu tal-pandemija tal-coronavirus li qed taħkem lil pajjiżna. Din is-sistema li qed nipprovdu mhix perfett. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret mill-Ministru nnifsu u mir-rappreżentanti tal-edukazzjoni hekk kif kien imħabbar l-iskejjel mhux se jiftħu sas-sena akkademika ġdida. Illum qed inħabbar li l-iskejjel u l-istituzzjonijiet edukattivi kollha se jibqgħu magħluqin sal-aħħar ta' Ġunju. Jiġifieri sa tmiem is-sistema is-sena skolastika. Il-Ministru Owen Bonnici spjega li dawk li jinsabu fir-raba' 5 jew 6 sena ser javvanzaw għas-sena li jmiss mod awtomatiku. Dawk l-istudenti li jinsabu fis-6 sena ser tittieħed marka tal-assessment li ssir tul is-sena sabiex sussegwentament l-eżami tal-benchmark għal din is-sena mhux se jsir biex dawn jitilgħu fis-sekondarja. Dan fil-waqt li dawk li jinsabu fil-Form 1, Form 2, Form 3 u Form 4 se javvanzaw ukoll għas-sena li jmiss bl-istess mod. Ġie mħabbar ukoll il-low levels tas-sessjoni li jmiss mhux se jsiru iżda ser jittieħdu f'konsiderazzjoni il-mock exams fl-iskejjel sekondarji. Jekk l-istudenti se jkunu jixtiequ jtejbu l-marki, ser ikun hemm l-opportunità tas-sessjoni tar-resit f'Settembru. Dan fil-waqt li mhux se jsiru levels ta' din is-sessjoni, posposta għal Settembru li ġej, bis-sessjoni ta' reset se ssir f'Diċembru. Dan fil-waqt li l-Università u skejjel terzjarji oħra ser ikunu qed jiftħu l-bibien tagħhom kemm xejn aktar tard mis-soltu. Dan fil-waqt li kull student li jixtieq ikompli l-edukazzjoni terzjarja xorta waħda ser jitħalla jidħol fost oħrajn fl-Università u l-MCAS bħala probationary student. Madankollu, ir-rettur tal-Università il-Professur Alfred Vella spjega li l-eżamijiet ser isiru xorta waħda kif miftiem f'Ġunju u Lulju permezz ta' sistemi online. Dawk li jagħmlu teaching practice u medical placements għad irid tkun hemm soluzzjoni għalihom. Rigward l-istudenti tal-Università tal-aħħar sena, dawn għadhom ma jafux se jiġri minnhom, hekk kif fl-aħħar tas-sena kienu mistennija li jiggradwaw. Ir-rettur spjega wkoll li dawk l-istudenti li attentu għall-ewwel sena Junior College ser ikunu qed jiġu assessjati permezz ta' numru ta' assignments li ser ikunu qed jiġu sottomessi online. Dan fil-waqt li l-prinċipal tal-MCAS James Calleja sostna li l-istudenti ser ikunu qed jiġu assessjati fost oħrajn permezz ta' pjattaformi online.